Il-budget tas-sena d-dieħla se jkun qed jimplementa l-akbar żieda fl-iskema ta' Children's Allowance b'250 € aktar għal kull wild. Din l-akbar żieda f'50 sena u li se jibbenefikaw minna 41,000 familja jew 62,000 tifel u tifla. Fid-diskors tal-budget il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega li b'kollox dan is-sosten jammonta għal 15.5 miljun euro. Min Jannar tas-sena d-dieħla kważi d-doppju tal-familji li kienu jibbenefikaw mill-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja, jiġifieri 95,000 familja se jkunu qed jibbenefikaw sa 1,500 € fis-sena. Dan apparti żieda fil-paga minima u li mistennija tkompli tiżdied fuq medda ta' 4 snin. Il-Ministru ħabbar ukoll żiediet brabta ma' twelid u l-adozzjonijiet. Il-bonus għall-ewwel wild se jiżdied minn 400 € għal 500 € u għat-tieni wild il-bonus se jitlab 600 € għal total ta' 1,000 €. Madwar 3,200 familja mistennija jgawdu minn dan it-titjib. Sa dan it-tant il-Gvern sejra li jkompli tejjeb il-miżura tal-in-work benefit li permezz tagħha aktar ġenituri daħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-fatt li ta' 20,000 familja b'34,500 tifel u tifla se jkunu qed igawdu minn din iż-żieda ta' 50 € dan għal kull wild ta' taħt 23 sena u bħala parti mill-weda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista terba' żidiet favur din il-miżura. L-għotja tal-in-work benefit għal ħaddiema b'pjanijiet atipiċi u li għandhom paga bażika li ma taqbis l-20,000 € fis-sena se tkun qed titħallas f'Diċembru u se tiġi estiża għas-sena d-dieħla biex bekk igawdu minnha mal-25,000 ħaddiema b'nefqa ta' 3.8 miljun euro.